Inawgurat l-Atelier, spazju edukattiv ġdid fil-Kulleġġ San Ignazju Giuseppe Muscata Zoppardi, Skola Primarja Ormi San Bastian, li se jkompli jsaħħaħ l-edukazzjoni kreattiva u innovattiva għat-tfal b'enfasi fuq tagħlim permezz tal-esperjenza u l-esplorazzjoni. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima, saħaq li din l-inizjattiva tirrappreżenta pass importanti fil-mod kif nifhmu u ngħixu l-edukazzjoni tat-tfal u spjega li l-ispazju edukattiv Atelier mhux biss huwa spazju ġdid fih dan l-iskola, iżda ambjent li jinkoraġġixxi l-kreattività, l-esplorazzjoni u l-immaġinazzjoni tat-tfal fiċ-ċentru tat-tagħlim tagħhom. L-assistent kap tal-iskola Geraldine De Gabriele Paċ qalet li l-kunċett wara dan il-proġett u kif dan l-Atelier se jservi bħala spazju fejn it-tfal jistgħu jesperimentaw, jesprimu l-kreattività tagħhom u jitgħallmu permezz tal-esperjenza. Dil-kamra l-Atelier hija kamra speċjalizzata għat-tfal fejn ħatkun magħmra b'sezzjonijiet differenti li jistimulaw it-tfal kemm min-naħa tal-arti u kemm min-naħa tax-xjenza. L-idea hi illi nkunu nistgħu nkissru l-ħitan bejn l-arti u x-xjenza għaliex għax inti fil-verità it-tnejn ħajkollok bżonnhom. Dan l-ispazju jinkludi diversi esperjenzi edukattivi relatati man-natura, id-dawl u id-dell, il-ħidma bit-tafal u l-iskultura, il-mużika u l-ħoss, l-esplorazzjoni tal-ilma kif ukoll il-qasam tal-istejjer u l-kitba kreattiva. At the end of it, lan huwa mhux li ikollna tir u tfal jaslu sem, imma li ntuhom stimolu, provokazzjoni jgħidilna mal-Gozzi, provokazzjoni illi tfal joħduha u jaraw fejn se jaslu biha. Dawn l-esperjenzi jgħinu biex jiżviluppaw fit-tfal ħiliet importanti bħall-immaġinazzjoni, il-kreattività, il-ħsieb kritiku u l-kollaborazzjoni.